Il-garanzija tal-Istat lill-Gvern tal-Electrogas biex tkun tista' tikseb b'self is-somma ta' 88 miljun euro għal bini tal-Power Station il-ġdida hi unika. Star dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna meta mistoqsi mill-ġurnalisti. Mill-esperjenza tiegħek se tgħidilna f'liema każijiet ġrabi. Ma nafx bihom le. Jifri unika ġi. Dwar L-Gvern jagħti l-bank. Dimmi m'għandix il-lista kollha. Konfermana l-ewwel darba. Ma nistax nagħti xi ma kontx hawnhekk, ġifieri irid. Mela kont termit. F'dawn is-sentejn il-garanziji ingħataw mill-public utilities, l-Malta, eċetera, u din jekk tajli għall-aħħar sentejn. Mistoqsi jekk il-Ministeru tal-Finanzi hux se jippubblika littra ta' garanzija li ħareġ lill-Electrogas, il-Ministru Cicluna wieġeb fin-negattiv. Inti lest li tippubblika l-littra ta' garanzija li tajtu? Issa qed nidħlu f'areas kummerċjali, u hawnhekk irridu naraw l-interess kummerċjali. Mal-Kummissjoni tkellimtu? L-ammonti li jidħlu li huma qed titkellem dwarhom hemm il-bżonn kien illi morru għal local state aid monitoring board. Ġifieri nifhem sew il-Brussell tkun ma tkellimx. Però no, le. Fl-RFP li ħareġ għal din is-sejħa, kien hemm miktub li l-Gvern lest jagħti bank guarantee? Il-Ministru Edward Cicluna staqsejnieh ukoll dwar l-iskandlu tal-proprjetà fi Strada Zecca fejn il-Gvern xtara din il-proprjetà u għamel sinjur millu mal-għada lill-familja Gaffarena. Bħala Ministru tal-Finanzi taqbel kif intużaw fondi pubbliċi fil-proprjetà ta' Strada Zecca kif ingħataw dawn il-flus? Ta' Strada Strett? Zecca. Li ngħataw lill-familja Gaffarena. Il-każ ta' Gaffarena jiena ftitna fuqu. Matthew Mamo għal Net News.